Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza, Rebecca Buttigieg, elenkat kif pajjiżna mistenni jkompli jimxi fuq il-mira twali tiegħu ta' riformi favur l-inklużjoni kif għamel fl-aħħar snin, grazzi għal politika għaqlija laburista u dan biex ikomplu jissaħħu d-drittijiet taċ-ċittadini kollha f'pajjiżna. Fil-messaġġ tagħha fil-konferenza organizzata mill-Corporate Citizenship for Responsible Enterprises, il-KOR, bl-isem Sustaining Momentum, Buttigieg elenkat is-suċċessi li kellu pajjiżna f'dan ir-rigward mill-2013 il-qudiem. Il-pjattaforma mhux governattiva KOR li nedit il-Malta Diversity and Inclusion Charter organizzat din it-tieni konferenza tagħha fejn laqqet bosta esperti u stakeholders biex jiddiskutu bosta aspetti ta' inklużjoni għas-soċjetà. Il-konferenza kellha l-mira li mhux biss jiżdied l-għarfien fl-oqsma relatati, iżda wkoll jiġu promossi u instigati bidliet ta' valur għoli fid-diversità u l-inklużjoni. F'kumment ma' News, Segretarju Parlamentari saħqet kemm hu li x-xogħol li twettaq KOR filwaqt li ġibdet l-attenzjoni li Malta baqgħet fil-quċċata tal-indiċi fejn jidħlu drittijiet ta' persuni LGBTIQ+. Din hija opportunità oħra li bħala gvern qed intennu l-impenn tagħna favur l-ugwaljanza. Hawnhekk qed inwettqu miżura oħra tal-manifest fejn nedejna dan id-Diversity Charter flimkien mal-Core Platform u qed naraw illi nagħtu aktar għodda lil kumpaniji privati u lis-settur privat sabiex iħaddan il-valuri tal-ugwaljanza. Tajb li ngħidu wkoll li llum Malta klassifikat l-ewwel għal 10 sena konsekuttiva f'dak li għandu x'jaqsam mad-drittijiet ċivili u ser inkomplu intennu l-impenn tagħna u naħdmu favur l-ugwaljanza ta' kuljum.